Is-sera ta' tajba nilqakom għal-prime time tal-lum it-tlieta 9 ta' Ottubru. Illum huwa l-birthday ta' John Lennon. Iwa, il-mużiċist u kantant Ingliż kieku għadu ħaj illum għala il-fuq minn 70 sena. Biex nkun preċiż kien jagħlaq 78 sena. Min jaf kemm minnkom hekk għandhom memorjis bih bil-mużika ta' John Lennon. Qegħdin nitkellmu dwar il-mużika u llum ser nospita l-ewwel artist mużikali ta' prime time għal dan l-istaġun. Nilqa' ħdejja lil Frank Kalleja. Sallim l-ek, Frank, kifin? Kħarso? Tista ta' komoda ruħek, ħatpoġi bil-edha ħdejneli, issa minna uftiti juħor tibda tuħol għu l-nasa ta' ħadi karax dal-ħin normalment torqot, imdorri bil-klip, Frank. Imdorri sew bil-klip, u l-klip imdorri jimbija. Kem għandek t-nejn? T-nejn għandi, t-nejn. T-nejn u l-imġi l-ewwel, fakkarni. L-ewwel ġi Brasco, 8 snin ilu, għax għandu 8 snin, u mbagħad ftit ilu isu xarej ilu ġi kex li jessandu ftit iktar minn sena, ġi xklib tal-boxers. Minna u ftit uħor nistaw naraw ritratti u koll taħħom għax għanna ritrat vera ħellu taħħom u nkunu nistaw narawom u koll. Kex u Brasco, u għet li jisimom. Kex u Brasco għara fejnu memmek. Kemm ikunu ferri, għaw il-boxers vera għandhom karattru ferriħi. Ejwa. Frank, għandu bżon ftit dettalji sabiex nirreġistrak fil-reġistru ta' primetime. Isem ikun jom? Franco Kalleja. Franco? Franco. Nisem propju huwa Franco. U Frank, minn fejn ġiet? Frank ġiet, bdiet minn żmien l-MIRC għal minn jiftakru, fil-90s. Żmien id-dial-up, l-internet id-dial-up. Kien hemm l-MIRC u kellna insomma channel ta' xena u kulħadd kif nidħol jgħid li hawn Frank. Ba kif nitla jgħidu li ċaw Frank, u baqat li ta' Frank. U baqat lek ta' Frank. Da ta' twelit, Frank. Tlieta ta' frar 1980. Tlieta ta' frar 1980, imwielet fejn? Imwielet St. Luke's, Gwarda Manġa. Gwarda Manġa, residenti? Raħal ġdijt. Raħal ġdijt. Paulist. Ekku. Professjoni? Professjoni, fraud specialist fl-industrija tal-i-gaming. Interessanti. Però tajjeb li ngħidu wkoll li inti għandek passjoni kbira għal retro arcade games, mhux veru? Ejwa, jiena naqa' nostalġiku ma beyond ġifieri n-nostalġija ta' bniedem normali, jekk dak li hu retro u t-teknoloġija retro speċjalment ta' snin 80 hija xi ħaġa li għandi affinità kbira liha hekk u. Jirna xilek toħloq klassifika tal-iktar tliet lobbiet retro li huma l-qalbek? Ħanajd l-klassifika tal-iktar tlieta hekk li huma għandhom meaning għalija. Definitely min jiftakar l-Amiga, il-computers, l-ewwel logħba li qatt tlab, jiġifieri l-ewwel disket blu li qatt daħħalt fil-computer kien jisimha McDonald's Land. Jiġifieri dik waħda mit-tlieta. U mbagħad hemm oħra eħed Wonder Boy definitely waħda mill-lobby. Wonder Boy li mkienet fakkar. Wonder Boy kien pupu isu b'xaru safra, jibda jekk isu ġo gżira jekk tropikali, jaqbes il-bebbux u dal-affarijiet. Taf li naħseb niftakru da Wonder Boy. Kienet logħba popolari. Naħseb niftakara, naħseb niftakara. Fuq kont nilagħbu ħafna min jaf kien ħlejt ten sensijad dak iż-żmien fuq l-arcade machines. U numru wieħed. Naħseb numru wieħed ikollha tkun Sensible Soccer. Sensible Soccer, passjoni kbira ħafna. Irna xi ninsib fil-Mazzejr ta' Sensible Soccer jiena biex inqabdek naqra iktar nostalġija, però l-ikbar kurzità li għandi huwa minħabba li għandek dil-passjoni kbira għall-consoles u għall-games. Kemm kien li twal ħin qed one go li labtek fiż-żożija tiegħek? Li twal ħin. Kienet Sensible Soccer. U kien xi mid-90s hekk, jiġifieri kelli dak jiena fħajja 15-16 sena. U jienu ħija minna sajf sieħ, minn fil-ħodu, sa fil-ħaxija, emmi. X-differenza mill-lob tal-lu, mux? Ejja, ħafna, ħafna. Pero għadhom validi ġifir, they aged well ħafna minn. Ej, viva, u kifet nsammu kol, il-fat li kollok ċertu nostalġija. Eżatt. Qabdu iktar kif taqbad tgħid passjoni meta tkun. Eżatt. You put on your rose tinted glasses. Ekku, ekku, veru, veru. Jekk nitkellmu dwar ix-xena mużikali, jekk nitkellmu dwar diversi xogħol li tagħmel fix-xena mużikali, nibdew mill-ewwel nitkellmu dwar rockestra. Ftit tal-ġimgħat ilu kont wieħed mill-kantanti li kont fl-għaxar edizzjoni ta' rockestra. Kemm l-edizzjoni b'kollox għamilt inti? Jien għamilt dik kienet is-sitt waħda. L-ewwel darba li ċempillek il-Zigmund, Maestro Zigmund, x'kienet ir-reazzjoni tiegħek? L-ewwel reazzjoni tiegħek kienet are you sure you got the right guy? Għax jiena l-istil li ġifieri l-background tal-mużika tiegħi hi mużika estrema. U speċi rockestra hija rock ovvjament u mħalta ġifieri b'elementi ta' heavy metal klassiku.
Pero jina, at that point, kon naħseb li speċi leħni u l-prezenza tija hija forsi daqsxejn estrema wis għall-orkestra. Però mbagħad speċi meta tkellimna u kont tkellimt anke ma' Paolo Porġ Bonaċi li huwa d-direttur artistiku ħabib tiegħi wkoll, spjegawli li speċi riedu jtu għadik id-daqsxej push u flavor differenti u qaluli be yourself, speċi performja kif ta' fint. U bqajna jiġifieri għamilna issa kienet is-sitt sena konsekuttiva li parteċipajt fiha. Għandna silta żgħira mill-wirja tiegħek tal-2016 kun ser żball, tal-2016. Korreġini jekk għandi żball, 2016 minn għalija imma. Kont tajjeb, kont korrett, 2016. L-ewwel darba, l-ewwel wirja tiegħek, hekk, kif tiddeskrivija l-esperjenza meta tkun fuq dak il-palk b'dik l-udjenza daqshekk kbira? Hi esperjenza għall-bidu speċjalment hi daqsxejn overwhelming, l-orkestra għall-artist jiġifieri għall-performer, iktar milli għall-udjenza, għax l-udjenza jien qatt m'għamlet li daqshekk effett. Iktar il-fatt li inti qiegħed speċi mhux fl-element naturali tiegħek, jiena ngħidu hekk għax jiena mdorri jiġifieri bħal ħafna kantanti ddoqma band. Jekk tagħmel żball tikkoreġih, imma jekk tagħmel żball l-orkestra tibqa' dejja. Hija l-Orkestra Nazzjonali Filarmonika, għandek speċi ovvjament stage kbir, il-dwal, il-pyros, ovvjament udjenza kbira, allura l-bidu qishek biex jipproċessa dak kollu, biex moħħok jipproċessa dak kollu hi xi ħaġa naqra overwhelming. Però mbagħad once li tibdew jiegħod on stage biex. Waħda mir-regolamenti tal-orkestra huwa li l-kantanti qatt ma jistgħu jiżvelaw li ma silta jkunu ser kantaw. Eżatt, eżatt. Kemmu faċli jew kemmu diffiċli biex iżomm sigrit, Frank? Le jien sigrit inżommu, ta'? Inżommu. Inżommu sigrit. Speċi ifhem speċjalment meta għandek event ta' dak il-kalibru dawk in-nies kollha li jisma' qegħdin taf kif qed ukoll il-fiduċja li inti iżomm speċi sigrit. You're not gonna let them down. Fir-realtà hija parti mill-bażz li mort tara kunċert u ma tafx li ma silt itser ikun hemm. Fir-realtà naħseb tkun qed tispojlja ftit l-esperjenza ta' dak li jkun jekk L-element ta' surprise u dak l-element ta' mister huwa xi ħaġa li hu parti mill-entertainment, jiġifieri naħseb importanti ħafna jekk speċi dak li jkun tgħidlu isma. Daw sejdu u ta' Frank se jagħmel dik, dak se jagħmel dik. M'hemmx dik l-element ta' surprise. Aspettazzjoni wkoll biex vera. Frank għandek tfal. Tfal li hemm għandix, I mean il-klieb huma tfal tiegħi. Mhux hekk. Imma timmaġinak hekk missier bit-tfal? Le. Għaliex? Ħa ngħidlek, jiena meta kont iżgħar, speċi dejjem kienu jgħidu l-imma baħt ma tikber biddel fehmtek. Però le, isu kif taqbad tajt, is-soċjetà issa titfalek din il-pressure li inti tidbil fors meta jkollok din l-età, jkollok it-tfal. U t-tfal huma tant huma responsabbilta kbira. Li inti meta ssir ġenitur, t-tfal jieħdu assolutament il-priorità fuq kollox. Frank, jiena grazzi għal Schweppes, dan is-sajf għamilt kors intensiv ta' mixology u fil-fatt qiegħed nuri l-kapaċitajiet tiegħi mal-mistidna tiegħi sa nittama li mustar naqaċċajt miegħek. U ħanuri l-kapaċitajiet tiegħi. Jekk nitkellmu dwar iż-żużija tiegħek għamilt għal diversi snin kontejx fir-Renju Unit, le? Eħe, insomma, ma kontx daqshekk qed niżagħżugħ fil-verità xejli li ġejt Malta jien lura xi sena issa. X'kienet ir-raġuni li mort? Ir-raġuni prinċipali at that point f'ħajti kienet li kelli bżonn bidla. Ħassejt niftakar frażi jekk li baqgħet speċi ddoq u ddur ġo moħħi dak iż-żmien. Li when you're too deep into the forest you can't see the trees anymore. U ħassejtni eżatt jiġifieri li qiegħed f'dik is-sitwazzjoni li kollok bżonn tħu paslura, toħroġ barra biex terġa' tara s-siġar. U kienet esperjenza kienet li kienet bżonn juża ħafna at that point fight. Jagħmel sentejn ngħix Leeds naħdem hemm. Wara sentej, it was time to come back home. Frank, ftit tal-xurilu kellek reunion gig ma' band li kontu ilkom maddoqqu flimkien snin kbar, le? Seba snin kontu ilkom maddoqqu flimkien. Kif mortu dil-gig? Kien tajjeb ħafna, kien emotional ħafna. Nassumi, ux vera. Din hija l-istess band li kontu li kellkom il-garax eżattament bib ma' bib mal-Fakawi?
għandak l-informazzjoni tiegħek hija korretta. Korretta? Kważi korretta, għax konna in-neighbors ta' neighbors, jiġifieri l-fakaw jiġu. U hija mhux bib ma' xorta jisimgħu konkiet. Ħana ddielek. Eħe, l-fakaw kienu jdoqqu talament jiġifieri ġiex bibin il-bogħod il-garaxxijiet tal-Marsa u ninsertajn jiġifieri konna nipprektisjaw isu fl-istess ħin. Filgħaxija allura waqt il-break tar-rehearsals konna nintaqgħu jiġifieri jew jomar aħna fil-garax tagħhom jew jiġu huma fil-garax tagħna. U naqsum illi minn hemmhekk nibtet biberija għax veru. Eżatt, Paolo jiġifieri, ngħidlek il-membri kollha jiġifieri nafu, ma Paolo isu kważi l-witch tal-fakawi, ngħidu hekk il-witch u l-vuċi u anki u bħala karattru speċi inkont involut miegħu f'affarijiet oħra, kemm orkestra, xirka rock u affarijiet hekk, allura isu iktar minn sempliċement kif taqbad tajt. Xogħol hija xi ħaġa taħbiberija ma' Paolo. Frank, dan mhux l-unika proġett mużikali tiegħek, għandek proġett mużikali li huwa solistu x'vera li għandu ħafna influenza mis-snin 80 u mhux qed ngħid żbaljat. Hekk kif nibtet l-idea ta' dan il-proġett? Ifimni jiena minn jafni minnu familjari speċi mal-karriera mużikali tiegħi jiena fil-mużika estrema, l-mużika tqila, mużika rock, eċċetera. U għandi proġett dan li qed tirreferjenta lih ismu FC1980. Cheers. Thank you. Saħħa. Tajjeb li ngħidu li fih il-ginger ale, fih il-mojito mix, non alcoholic. Tajjeb ħafna u tajjeb biex tirrilassa. Nirringrazzjaw lil Schweppes Ginger Ale tal-support tagħhom. Kif ukoll nirringrazzjaw lil Rogers Hand Cook Chips li hawnhekk kellhom għandna sour cream and onion. Konna qegħdin ngħidu dwar il-proġett solist. Eħe, dan huwa proġett jien insejjaħlu l-alter ego tiegħi għax huwa xi ħaġa kompletament differenti. L-isem hu FC1980 li hu Frank Calleja 1980 date of il-year of birth tiegħi. Hu proġett hekk fuq mużika synth, huwa proġett synthwave, jiġifieri ispirarruhu minn mużika tal-80s u affarijiet hekk. Frank, jiena nawguralek hekk ħafna proġetti mużikali, ħafna ispirazzjoni, ħafna kreazzjonijiet żgur. Li ovvjament meta tkun qed tikkrea il-mużika hija xi ħaġa li tek enerġija u tek passjoni, allura ovvjament jiena ninkoraġġik sabiex tkompli biha. Għandi ftit rigalizzar sabiex nuri l-apprezzament tiegħi tal isibt il-ħin tiġi ħdejja, grazzi għal jogħti għandek selezzjoni sabiħa organic tea bags sabiex tirrilassa tużhom fil-maħin tal-ġurnata tixtieq inti żgur li kek rata tajba kulħadd jieħu gost biha. Naf li l-ġurnata tiegħek tkun impenjattiva m'hemm sualek grazzi għal Berokka li għandna selezzjoni sabiħa ta' vitamini Berokka sabiex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku u bl-akbar konċentrazzjoni. Kif ukoll grazzi għal Hercules Protein Greek Yogurt għandna selezzjoni sabiħa ta' dan il-Greek Yogurt li huwa high in protein għalik. Kif ukoll grazzi għal Costa Coffee għalik għandna voucher sabiex tkun tista' tmur għand Costa meta jkollok il-meeting li jmess jon kella meta tkun qiegħed għaddej mill-belt jon kella meta tixtieq inti tmur hemmhekk u tieħu coffee break grazzi għalina. Taħseb ftit fi prime time mhux vera. Eżatt, nirriġeddu naqal memorja. Ekku, ekku. Grazzi ħafna Frank, isma' milli jidherna li sabet posta tajjeb. Ejwa ta. Jekk ikolli bżonn xi babysitter. Bil-qalb kollha. Bil-qalb kollha. X'i jagħmlu taħseb Brasco u Kesh? L-ewwel ma jagħmlu jxomuha għax mara. Imma naħseb wara ftitek they will get along fine għax. Vera żejra ħdejhom nimmaġina. Hija żejra żejra. Min jaf, min jaf. Grazzi ħafna Frank u l-komplament tas-serata t-tajba. Lilkom it-telespettaturi ta' kuljum inħeġġiġkom sabiex titħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi, tistgħu segwuni wkoll fuq Instagram, però fuq kollox inħeġġiġkom sabiex tipparteċipaw fid-diversi kompetizzjonijiet li konna għaddejn. Tajb li ngħidu lillum jekk titħlu fuq Facebook ser tsibu minnu jew mini l-ewwel rebbieħ tal-kompetizzjoni tagħna ta' Gino tal-ġimgħa li għaddiet, però fuq kollox sejrin ukoll issibu il-mistoqsija tal-Gino, sejrin issibu il-mistoqsija l-kompetizzjoni tal-Gino ta' din il-ġimgħa. Għalhekk idħlu hemmhekk u rrispondu id-domanda sabiex tipparteċipaw. Ħammorru għal waqfa żgħira tar-riklamu nkunu magħkom minn hawn ftit ieħor, po' hemmhekk.